Din il-mixja tar-Randan imqaddes qed nibdew il-ġimgħa mqazza bidħul solenni tal-Mulej Ġesu Ġerusalemm u l-qari tal-passjoni tiegħu skont San Luqa. Fit-tieni qari tal-lum l-Apostlu missierna jagħtina innu sabiħ antik li x'aktarx kien jitkanta meta jiltaqgħu l-insara. Dan l-innu nsibuh fl-ittra tiegħu lill-Filippin u jiġbor dak kollu li anqal lill-liben ta' Alla biex isir bniedem għalina u jifdina. Ġesu Kristu li għad li kellu n-natura ta' Alla ma għadx ifittex tiegħu li daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħan natura tal-sir. Sar jiġbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ollih ta' smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u fih l-art il-ħlejjaq kollha jinżlu għall-kubtejhom u kull sien jistqar Ġesu Kristu u l-Mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Dan l-innu sabiħ għandu żewġ partijiet importanti. L-inżul ta' Ġesu fit-tixjin tiegħu liben ta' Alla magħmul bniedem li ma qadx ifittex tiegħu li daqs Alla imma xejjen lilu nnifsu. U Pawlu l-Apostlu missierna dan it-tixjin jispjegawlna qisu taraġġ nieżel fl-abiss. Alla li jsir bniedem jieħu n-natura tal-sir, jobdi sal-mewt tas-salib. Imma mbagħad hemm taraġġ il fuq, it-tieni parti ta' dan l-innu sabiħ. Alla ollih sa smewiet, żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Il-ħlejjaq kollha jinżlu għall-kubtejhom fl-isem ta' Ġesu. Kull sien jistqar Ġesu Kristu u l-Mulej. Dan huwa biex ngħidu hekk fi ftit kliem l-ispirtu li anqalna aħna u nibdew il-ġimgħa mqazza. Aħna xhieda bħala komunità tat-tixjin tiegħu għall-imħabba tagħna. Imma se niċċelebraw ukoll ġimgħa oħra fl-Għid il-Kbir il-glorifikazzjoni tiegħu. Ejjew nitlu din l-iskola ta' mħabba li hija l-ġimgħa mqazza. U waqt li naraw lil Ġesu isir il-sir għalina jasal is-saqajn, jobdi fl-ort tal-Ġetsemani sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib fil-ġimgħa kbira, ejjew nistennew b'tama u bħerqa il-glorja tiegħu bħallum ġimgħa fl-Għid il-Kbir.